Tajb is-suġġett tagħna huwa l-xogħol. Statistika sempliċi u magħrufa hija prattikament terz ta' ħajjitna nqattawh fix-xogħol. Mhux vera, terz norqdu sabiex niġġeddu fl-enerġija tagħna, terz ieħor nagħmlu prattikament il-bqija tad-doveri tagħna, però ċank kbira mill-kejk terz. Għaliex mhux biss għandek is-7 tninsijat li titmur tirrapporta għax-xogħol ġimgħa wara ġimgħa, imma wkoll ħafna drabi wara li tlesti x-xogħol tal-uffiċċju jekk għandek xi tiġiġiet fil-mandra titmur tal-ifhom, tiġmor il-bajt, jew jekk inti nannu tagħmel babysitting tiegħek u l-bqija. Ġifieri mhux biss ix-xogħol formali li bih naqraw il-paga ma wkoll ħafna u ħafna xogħol ieħor u dmirijiet l-hawn u l-hemm. Ġifieri minn hawn biss naraw kemm huwa importanti is-sejħa illi aħna nkunu ħaddiema ta' stoffa. Ħaddiema illi tal-aħjar kwalità. U f'xi dwejjaq ix-xogħol. Ġieli smajnija. Alla ħalaq il-bniedem bħalma ħalqu raġel u mara ħalqu ħaddiem. Bħalma ħalaq il-bniedem biex ikollu xirka miegħu, Alla ried mill-bidu nett minn qabel ma daħal id-dnub fid-dinja illi aħna nkunu produttivi f'din id-dinja li fija poġġina. Ja huwa fatt sempliċi anke mill-bidu nett mill-ewwel paġna tal-Bibja Alla jgħid wara li berikom lill-ewwel koppja l-ġenituri tagħna għalhom nislu oqtru mill-ewlart waħkmuha u saltnu fuq it-tjur tal-baħar, fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tjur tal-ajru, fuq il-ħlejjaq kollha jitkaxkru fuq l-art. Alla ta' xogħol li Adam x'jagħmel. Aktar tard naraw li Adam kellu l-biċċa xogħol ukoll li isemmi l-annimali u wkoll jħossib il-ġnien feden fejn Alla kien poġġa lill-ewwel koppja. Ġifieri qed ngħiduh dan huwa importanti għaliex Alla avolja l-bniedem kien għadu fl-istat tal-innoċenza tiegħu, bniedem integru li jħobb il-Alla, Alla kien diġà qabdu u rieħ illi isma' l-eżistenza tiegħek fuq l-art hija bħala ħaddiem. Hemm bżonn taħdem, għalhekk ħlaqtek biex taħdem u taħkem fuq l-art. Ovvjament daħal id-dnub u mad-dnub allura il-sitwazzjoni imbidlet radikalment fis-sens li issa max-xogħol kien ħajkun hemm ukoll id-dbatija u anke l-frustrazzjoni ġie ħassejt ukoll fuq post tax-xogħol li tajt qed nagħmel ħilti però ma tantx qed nara riżultati. Dik is-sens ta' frustrazzjoni illi minħabba l-għada mid-dinba tagħna. Alla kellem il-Adam wara li dineb u qallu tal-ismajt leħem martek u kilt mis-siġra. Li fuq għaw issejtek billi għetlek la tikolx minna misħuta tkun l-art minħabba fik. B'taħbit tiekol minna l-jiem kollha ta' ħajtek. Dak is-sens ta' taħbit, ta' sara, ta' ejja, ta' strapazz, ta' li tkun eżawrit. Hija xi ħaġa li hija riżultat ta' dnub. Għaliex ix-xogħol Alla fl-intenzjoni tiegħu kien li jagħtina sodisfazzjon. U għandna nfittxu allura illi naqilgħu sodisfazzjon, però miegħu hemm ukoll din is-sens ta' frustrazzjoni, din is-sens ta' dwejja kultant li titteleb l-sfidi illi jiġuk fix-xogħol. Frattant anke fl-10 kmandamenti huma ġabra fil-konċiża, ġabra fil-qosor ħafna tad-doveri kollha li Alla jridna nagħmlu. Mandament wieħed jispeċifika illi għandna nħarsu l-jum tal-mistrieħ 6 ijiem taħdem u tagħmel ix-xogħol tiegħek kollu. Ġifieri qed jassumi illi l-bniedem li hu kapaċi jaħdem għandu jaħdem 6 ijiem fil-ġimgħa. Ara kemm aħna s-soċjetà tagħna li tagħtina weekend ħafna drabi. Min jaħdem bħali għandu il-weekend jumejn fil-ġimgħa. Ma qed jassumi 6 ijiem għandek taħdem fil-ġimgħa. Imbagħad tistrieħ ukoll darba fil-ġimgħa. Ġifieri anke fl-10 kmandamenti. Alla qed ifakkarna li matul il-ġimgħa iċ-ċank il-kbir ta' dik il-ġimgħa għandek tqattaw f'xogħol fejjiedi. Xogħol impjieg imwettaq sewwa illi jagħtik li tgħix b'sens ta' sigurtà. Aħna li noħorġu għax-xogħol noħorġu u nilmolej nitolbuh għatina llum il-ħobża tagħna ta' kuljum. Fil-waqt li qegħdin nixamru l-kmiem u naħdmu tajjeb qegħdin nagħmlu dan b'dipendenza fuqu sabiex hu ibierek l-isforzi tagħna. Imma appuntu normalment
naqalgħu l-għajxin tagħna appuntu bil-bżulija, bir-responsabilità tagħna fuq il-post tax-xogħol, tajjeb kemm il-darba Mosè kellem lil-Lut u qalilhom li għandkom taħżdu, għandkom issaqqu, għandkom tiżżiraw u dal-affarijiet kollha u bekk taqilgħu l-għajxin tagħkom. Ġifieri din l-idea illi kultant nisimgħu illi pereżempju kemm fadalli għall-pensjoni m'hemmx li tiġi l-pensjoni ħalli mbagħad ingawdi. L-idea ta' pensjoni hija xi ħaġa riċenti ħafna, xi ħaġa moderna. Palmi wkoll l-idea tal-weekend hija xi ħaġa riċenti fis-soċjetà tagħna. Possibilment taqqas mis-sirjietna qabel il-gwerra li għaddiet ma kienu jafu bil-weekend. Jew dik l-idea dolċi far niente li inti ħadkun manġa passiġġa, pappija, ma tagħmel xejn, mhijiex ċertament hija l-bogħod ħafna mill-ideal bibliku. L-Apostlu Pawlu pereżempju aċċenna ħafna, enfasizza ħafna l-ħtieġa ta' xogħol b'serjetà lit-Tessalonkin li kienu ħanejdu ħafna minnhom refgħu mix-xogħol għax assumew li Ġesu se jiġi tal-waqt u kważi wasalu allura ħafna għamur għax-xogħol ma baqgħux imorru għax-xogħol. Pawlu ċanfarhom anke bl-aħrax meta qalulhom smajna li hemm xi wħud fostkom li jgħixu fil-għas u ma jridux jaħdmu imma li moħħhom fin-nies. Il-dawn aħna nordnawlhom u nwissuhom f'isem Sidna Ġesu Kristu biex jaħdmu bil-kwiet u jaqalgħu ħobżhom. Taħdem bil-kwiet, taħdem mingħajr ma tkun diffusi fl-affarijiet ta' ħaddieħor, taħdem b'responsabbiltà li Alla u tiekol ukoll il-ħobż tiegħek. Il-karatteristika distintiva tal-ħajja umana tagħna lkoll hija illi b'xi mod jew ieħor inħossu anke l-bżonn illi aħna nagħtu servizz. Jew nipproduċu xi ħaġa. Il-pittur jipproduċi l-pitturi, l-iskarpan jipproduċi żraben, tajjeb, it-tabib jagħti servizz ta' mediċina, servizz l-avukat jagħtik servizz legali, jew servizz jiġifieri qed tgħin il-ħadd ieħor bil-kelma tiegħek, bl-expertise tiegħek, jew bis-sena tiegħek qed tipproduċi xi ħaġa. Salamun meta rrifletta fuq il-ħajja umana fil-Ktieb tal-Ekklesjasti jgħidha fl-aħħar mill-aħħar kapitlu 9 vers 10 jgħidilna kull ma ssib idejk x'tagħmel għamlu bil-ħeġġa kollha tiegħek. Jiġifieri kwalunkwe impjieg li għandek bħalissa tgħidx nixtieq nagħmel xi ħaġa aħjar, xi ħaġa differenti, xi ħaġa aktar li tagħtini sodisfazzjon. Dak li ssib idejk bħalissa x'tagħmel għamlu bil-ħeġġa kollha tiegħek. Imbagħad iva jekk imur li jiftaħlek bieb ta' opportunità ħatibda l-impjieg okej, ħu dak l-opportunità. Imma qatt mu għallant li aħna npoġġu dejna fuq żaqna u ngħidu bħalli kieku ħataqal manna mis-sema. Meta aħna imsejħin sabiex naħdmu. Ġesu nnifsu li mgħallem tagħna ħallina sibina mudell eċċellenti, aħna l-aktar nafu jekk taqra l-Vanġeli, tajjeb nafuh bħala predikatur, għallim, wieħed li jagħmel mirakli, juri email taħnina mal-proxmu, però il-parti l-kbira ta' ħajtu Ġesu għattaħħa ma' Giuseppi fil-workshop jaħdmu l-imwejjed u l-banketti u l-siġġijiet u nista' nassigurakom illi Ġesu kien jagħmel l-aqwa għamara. Għax kien ħaddiem tal-prima klassi u ried ukoll anke fit-tagħlim tiegħu li jurina kemm huwa importanti. Il-parabola tal-miniet pereżempju dak is-sultan li ta' il-muniti lil qaddejja tiegħu tajjeb 10, 5 waħda dak li kellu waħda marbija fil-maktur u mbagħad ippreżenta lura meta sidu ġie lura mis-safar u sidu ċanfru qallu jaqaddej għażien u ħażin. Kont taf li jiena raġel imqit għaliex mela ma qed poġġejt il-mina tiegħi fil-bank imbagħad meta nirritorna noħadan għaż blimax. Las huwa dejjem ikkundannat. Ħannaw xi prinċipji bibliċi, xi prinċipji linji gwida biex jgħinuna nifhmu id-dinja tax-xogħol.
Tajjeb, l-ewwel ħaġa, il-ħaddiem, kwalunkwe ħaddiem, ħaqqu ikun kumpensat. Meta nitkellmu dwar paga jew salarju, dak huwa kumpens. Kumpens tax-xogħol li inti tkun għamilt. Tajjeb, skont ix-xogħol tiegħek għandek tirċievi kumpensa. Tajjeb, Ġesu nnifsu stabbilixxa dan il-prinċipju meta bagħat lid-dixxipli biex jippritkaw u għalilhom tmorru f'liema belt tmorru qogħdu hemmhekk, kulu u xorbu minn dak li għatukom għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Kull ħaddiem ħaqqu il-ħlas tiegħu. Ma jfissirx illi m'hemm xogħol illi nagħmlu nistgħu nagħmluh mingħajr flus. Ħafna nanniet illi jagħmlu xogħol fejjiedi man-neputijiet mingħajr ma jitħallsu. Ħafna nies fil-volontarjat li jagħmlu xogħol ta' min jirrekmandah li huwa ta' sodisfazzjon għalihom jagħmlu bħala espressjoni ta' mħabba u għadi lejn il-proxmu tagħhom. L-Apostolu Pawlu għażel u nnifsu illi waqt li jaqdi l-appostolat tiegħu ixandar u jgħallem għal kemm jista' jkun ma kontx ta' tagħbija, ma rridx inkun ta' tagħbija għal dawk illi approfittaw ruhom mit-tagħlim tiegħi. Seta kieku kellu dritt li jitħallas. U għamela ċara. Imma qal jiena ma użajt xejn minn dawn id-drittijiet tiegħi biex ma npoġġix tfixkil fit-triq tal-Evanġelju. Però huwa fatt stabbilit li dawk li jxandru l-Evanġelju għandhom jaqilgħu ħobżhom mill-Evanġelju. Mela, il-ħaddiem għandu jkun kumpensat u għandu wkoll ikun inċentivat. Ja barka kbira meta ninsertaw naħdmu u fuqna jkun hemm supervisor jew prinċipal jew xi ħadd ta' fuqna illi kapaċi jispirana, kapaċi jinċentivana, kapaċi wkoll jimmotivana. Għandek l-aħjar ambjent biex inti tiżviluppa u turi u tesprimi l-aħjar potenzjal tiegħek. Pawlu lil Timotju jgħidu lil bidwi illi jaħdem fil-għalqa tiegħu għandu jkun l-ewwel wieħed illi jieħu mill-luċuħ ta' dak l-istess rabux vera. Xi ħaġa raġunata. Fuq il-post tax-xogħol però rridu noqogħdu attenti illi kif nimxu. Prinċipju importanti da. Illi meta qegħdin fuq post tax-xogħol bħal fi kwalunkwe post ieħor irid ikun hemm l-onestà, l-integrità u li ħadd ieħor ikun jaf dak. Niftakar darba kont naħdem f'post illi il-kbir kien ipoġġi landa tal-kafè minn dawk il-kbar fil-kċina sa flaxija din landa kienet titbattal. Kien hemm nies illi kienu qegħdin jieħdu minn din l-imbierka landa tal-kafè ma jistax isib kontroll. Fejn hija l-onestà? Fejn hija l-affidabilità? Qed natik u inti qed tabbuża il-Kristjan m'għandux ikun hekk vera. Pawlu lil Titu jgħidlu biex jgħallem lill-aħwa widda bil-qaddejja biex jisimgħu minn siedhom biex jogħġbuhom sewwa f'kollox u ma jmerux, ma jisirqux. Il-kelma propri hija illi ma ibillux subajhom li jieħdu dik il-ħaġa żgħira, jieħdu dak l-oġġett żgħir l-awlin, ma jisirqux imma juru li huma fidili għal kollox, li huma affidabbli, li huma nies ta' min jafdhom. Jekk fdajtek €100 ħattili lura, jekk fdajtek bras tal-abra wkoll ħattili lura. Għax int raġel jew mara ta' min jafdak. Ukoll prinċipju ieħor, meta inti qed taħdem fuq post tax-xogħol u qed taħdem ma' ħadd ieħor. Ħafna drabi ħajkunu nies tad-dinja nies li jista' jkun m'għandhomx il-biża' t'Alla li ma jirraġunawx bħalek, m'għandhomx l-istess perspettiva tiegħek u trid tqatta l-isbaħ parti tal-ġurnata ma' dawn in-nies. Tajjeb? Ma' dawn in-nies li ħafna drabi huma rivali għal xulxin, qed jaraw kif jiġġabbinaw xulxin, qed jaraw kif ikunu ħajppuxtjaw xulxin ukoll. Mhijiex sitwazzjoni feliċi. Mhijiex sitwazzjoni fejn inti trid tara kif ħa tagħmilha ma' dawn in-nies li huma diffiċli. Tittoqgħod attent li inti ma tiddakkarx minn dik l-atmosfera ta' rivalità, ma dik l-atmosfera ta' tqasqis, meta wieħed jittikkundanna l-ieħor minn wara daru, u mbagħad jidħol u jinqaleb id-diskors u kemm aħna ħbieb.
Din ir-realtà aħna nafuha. Noqogħdu wis attenti illi ma nsirux parti minn dik il-kultura. Fuq il-post tax-xogħol ukoll għandek turi spiritu manswed, ġwejjed, ġifieri li inti taf x'inhu postok. Taf mal-kollegi tiegħek li għandhom l-istess awtorità tiegħek, taf minnu fuqek, u allura ħadd irrispettah, mhux ħadd toqgħod targumenta miegħu, mhux ħadd toqgħod twaqqalu l-awtorità tiegħu, tajjeb. Spiritu manswed u frattant entużjastiku, ħafna nies jaqgħu għal dik il-livell li work to rule. Nagħmel dak li huwa dmiri u daqshekk bil-punt u l-virgola li ma jmux jagħmlu xi ħaġa ekstra. Le, għandna nuru spiritu entużjastiku wkoll fuq il-post tax-xogħol. Spiritu li tidħol bih billi tgħid bonġu minn qalbek il kulħadd u ħanxamru l-komma ħalli nibdew nagħtu il-sem tagħna x'vera. Il-bżulija, daqskemm il-Bibja tikkundanna l-las, daqshekk ieħor tirrikmanda il-bżulija. U ċoħ li inti tagħmel il-massimu, tagħmel l-aħjar mill-ħin u mill-ċirkostanzi illi tinsab fihom. Proverbi 10 vers 4 pereżempju jgħidilna: jiftaqar min jaħdem bit għażiena. Ġifiek inti għażien ħadd tiġi fil-faqar fil-bżonn, imma qiegħed il-biżel tagħmlu sinjur. Naf li hemm min isir sinjur bil-fottimenti u bil-ġustizzja. Però kemm huwa aħjar li inti tkun issir iva komdu fil-ħajja b'mod onest u ġust. Il-bżulija wkoll il-fedeltà li tkun fidil, illi inti iżżomm ħajdwek il-patt tiegħek. Hemm mara fil-Bibja li hija mfaħra ħafna. Possibilment l-iżżed mara infaħra tad-dinja. Tafu min hi? Il-mara tad-dar. Il-mara tad-dar li tagħmel ħafna xogħol. Sikwit aktar mill-irġiel, xogħol li mhuwiex apprezzat ħafna drabi, xogħol li huwa maħud for granted. Proverbji 30 prattikament huwa dedikat bħala tifħira lil din il-mara. Fejn jgħidilna li qalb żewġa tafda fija u l-ebda ġid qatt ma jonqsu, ġid u mhux deni tagħmillu il-jiem kollha ta' ħajjitha, tfittex is-suf u l-għażel u bil-ħerqa taħdimhom bidejha. Għandek mara hawnhekk ta' intrapriża għalkemm qiegħda fid-dar u għandha l-ulieġ tiegħu ħsieb, frattant hija mara li għandha intrapriża. Hi bħal liċfna tal-merkanti iġġib ikilha mill-bot meta jkun għadu bil-lejl u tħejji l-ikel lill-familja tagħha, ix-xogħol ix-xabbiet tagħha. Titfa' għajnejha fuq għalqa u tixtriha li ħdejja tħawwel id-dwil. Araw mara ta' avventura li tara x'tivvinta, hemm dik l-għalqa ħanixtriha għax jaqbilli biex imbagħad terġa' tinvesti l-flus kollu għall-familja. Kollu vera huwa ritratt ta' bilħaq sabiħ fejn l-intrapriża ta' mara onesta, mara fidila lejn żewġha hija rikmandata ħafna. U għalhekk il-Bibja tgħidilna li idealment għandna naqalgħu l-għajxin tagħna u possibilment ukoll ikollna iż-żejjed ħankunu kapaċi ngħinu dawk li huma batuti, dak li huma foqra, dak li huma emarġinati fil-missjonijiet, eċċetera. Efesin 4 vers 120 jgħidilna illi min sera ma jisraqx aktar, imma ħajaħdem bidejh stess il-ħaġa tajba biex ikun kapaċi jagħtu wkoll lil dawk li huma fil-bżonn. Idealment hekk għandu jkun. Naqla l-għajxin tiegħi imma wkoll miegħi ħajgawdu wkoll ħadd ieħor, speċjalment jekk huma qraba tagħna. Jekk huma nies li jiġu minna bid-demm. Tzijiet, nanniet, speċjalment ommok u missierek. Dak iż-żmien fi żmien meta kitbet il-Bibja ma kienx hemm pensjonijiet fejn ix-xjuħ kellhom rashom mistrieħa jirċievu ċekk fl-aħħar tax-xahar. Ma kienu dipendenti ħafna fuq uliedhom illi jassistuhom, illi jissapportjawhom b'dak il-mod. Kif għandu jkun l-atteġġament tiegħi
fuq il-post tax-xogħol. L-attitudni tiegħi. Bliema tip ta' moħħ ħammur biex naħdem. Tajjeb? L-ewwel ħaġa, ejjew nkunu nies dedikati għax-xogħol. Nies dedikati għax-xogħol. Xogħol huwa barka, kif għadna fil-bidu, Alla ħlaqna ħaddiema u tajjeb li nkunu nies iddedikati. U ċoe għandi dal-impjieg speċifiku u jiena se nagħmel mill-aħjar li nista' sabiex miegħi igawdu ħaddieħor. Fil-każ tiegħi jekk jiena nagħllem il-pittura, iva irrid nur entużjażmu u dedikazzjoni biex dawn l-imberkin tfal jitgħallmu u jpenġu. Jitgħallmu jpenġu. Kultant jaqtawlek qalbek imma dak huwa s-suġġett tiegħi u dak li nħu pjaċir nagħmel. U allura d-dedikazzjoni hija importanti. Pawlu meta iddiskuta u għalinna, fakkarna fit-tama tagħna tal-qawmien mill-mewt, jispiċċa l-kapitlu billi jgħid ħuti maħbubin mela, żommu sħiħ, titħarkux. Għaddu dejjem il-qudiem fix-xogħol tal-mulej, avvanzaw aktar u aktar fix-xogħol tal-mulej, billi tafu li t-taħbit tagħkom ma jkunx ta' xejn fil-mulej. X'inhu għax-xogħol tal-mulej? Għalik li inti marra tad-dar, għalik li inti skrivana fuq il-post tax-xogħol, dak huwa x-xogħol tal-mulej għalik. Fakru Pawlu qed jikteb lin-nies illi prattikament ħafna minnhom kienu l-sira. Il-sira illi kienu jaħdmu għal ħadd ieħor. Ma kinux missjonari, ma kinux evanġelisti, ma kinux hemm minn dan, kienu sempliċement għaddejja il-sira. U Pawlu qalilhom għaddu dejjem il-qudiem fix-xogħol tal-mulej. X'inhu da x-xogħol illi inti tkun l-aħjar fl-imħabba, fil-ħniena, fil-lewwa, fil-manswetudni, fil-fedeltà tiegħek, fir-relazzjoni tiegħek ma' ħadd ieħor. U allura rridu nfittxu iva, rridu nfittxu illi x-xogħol tagħna inwettquh bil-ferħ u naraw li għandna ċertu sens ta' sodisfazzjoni. Jiena nimmira ta' kuljum. Qabel nidħol għax-xogħol nagħmel ħin ta' talb u għadha mit-talbit tiegħi regolari mulej. Għatini li kolli ġurnata sodisfaċenti ta' xogħol u li nżomm relazzjoni tajba mal-istaff u mal-istudenti tiegħi. Mulej jonara talbek. U dak it-tip ta' atteġġament jgħin ħafna u ħafna. L-istess Salamun jerġa' ifakkarna fl-Ekklesjasti. Fejdilna jiena rajt li m'hemmx aħjar għal bniedem milli jifraħ billi jwettaq xogħol. Ja xi ħaġa tremenda. M'hemmx aħjar għalik u għalija illi nitgħallmu nifirħu billi nagħmlu l-impjieg tagħna. Għax dan huwa s-sem tiegħek. Alla tak sem. Tak ċertu abbiltà lilek, tak ċerta mestier lilek, ċertu sena lilek li ma tgħix ħadd ieħor. U allura għandna nfittxu li nifirħu fil-li nwettqu ix-xogħol tagħna. Nerġa' fakkarkom Sidna Ġesu illi b'umiltà kbira, għatta l-aħjar parti ta' ħajtu jaħdem jinċana l-injam, jisserra l-injam, jaqgħat l-injam flimkien, dak kien xogħlu. Dak kien ix-xogħol tiegħu u għamlu bl-aqwa mod. Huwa faċli meta qegħdin naħdmu ma' impjegatur, ma' employer illi jifhimna, jimmotivana, jiddiskuti magħna, joqgħod attent illi jisma' lill-menti tagħna, dak huwa faċli. Xi ngħidu però għal dawk mhumiex eċċezzjonijiet illi tinserta għandek supervisor imqit, żor, superf, ma jifhmekx laqas irid jifhmek. Għax li għajtu huwa bonfatt u titbaxxi rasek trid jew ma tridx. Hawn hija s-sejħa tagħna issa, u x'vera t-tema tagħna hija s-sejħa il-vokazzjoni tal-Kristjan fuq il-post tax-xogħol. Isimgħu l-Apostlu Pietru kif indirizza dil-kwistjoni taħraq fejdilna għaddejja jew ħer il-sira is-sottomettu ruhkom għas-sidin tagħkom bil-biża' kollu, bir-rispett ġifieri. Mhux biss lit-tajbin u lill-ġwejdin il-dawk li jifhmukom jissimpatizzaw magħkom. Imma wkoll għal ħorox, għal dawk illi jaraw kif jagħmlulkom ħajjitkom miżerja. Għal dawk illi iħallsukom fl-aħħar tax-xahar
imma b'tant sforz. Għax dan huwa grazzi jekk wieħed isofri għal Alla xi jagħli u jbati bla ma ħaqqu. Għax xi glorja hemm. Għamil, x'tifħir jistħoqlok? Jekk meta tissawwa taħtijiet tiegħek tissapporti bis-sabar. Imma jekk meta tagħmel is-sewwa, issofri bis-sabar, dan ikun joġob il-Alla. Għax għalhekk aħna konna msejħin jgħidilna. Għalhekk aħna Pietru qed jassum illi ħafna drabi ħadd inserta taħdem f'ambjent xejn favorevoli. Li xejn huwa konduċenti biex inti tikber spiritwalment. Trid tara x'tagħmel. Alla sejjaħlek biex tkun f'dak il-post ma dawk in-nies ħansejħulhom antipatiċi li qed jippruvaw jagħmluk il-bsaten fir-roti, qed jippruvaw jiġġabbinawk mal-imgħallem tiegħek, qed jippruvaw jagħmlu min kollox. Pietru jgħid dan ikun privileġġ għalik, ikun grazzi għalik. Jekk inti tbati għax tagħmel is-sewwa. Bati għax tagħmel is-sewwa. U allura iva, il-Bibja dejjem tgħidilna illi lill-impjegatur tagħna, il-min ħaddimna għandna dejjem nobduh u nonorawh. Mhuwiex sewwa li ngħidu kontra min ħaddimna mal-kollegi tagħna. Mhuwiex rispett. Imqar meta jkun assenti minnek għandek responsabilità lejh. U qed jippretendi ċertu xogħol minn għandek għatiju. Kolossin 3:17 jgħidilna kull ma tagħmlu bil-kliem jew bl-emil għamlu kollox f'isem Sidna Ġesu. Iġi għamlu bħala rappreżentant tal-imgħallem tiegħek Ġesu. U roddu ħaj l-Alla l-missier permezz tiegħu. Anke jekk tkun sitwazzjoni antipatika, għandek taraf tirrod ħaj lill-Alla, tirringrazzja lill-Alla. Illi fl-aħħar mill-aħħar għandek impjieg meta ħadd ieħor m'għandhomx impjieg. Pawlu kompli jgħid f'vers 22, il-sira qobdu f'kollox lil sijidkom skont il-ġisem, mhux għall-għajn biex toġbu lill-bnedmin imma bis-safa tal-qalb u bil-biża' tal-Alla. Ġifieri qed jgħidilna li dak il-proverbju Ingliż when the cat is away, the mice will play. Dak ma joċċalina. Għax li ma'llem tiegħek illum taf li huwa bil-lif, allura ħadd iskarta, ħadd allarga, ħadd mutix il-pastizzi, ħażżit il-break minn nofsija għal sija, dan affarijiet huma m'għandhomx jitlu fil-mentalità tagħna. U jekk qegħdin hemmhekk jeħtieġ li aħna neżiljawhom dan ħsibijiet, dan it-tip ta' atteġġamenti. Kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb qiskom lil mulej. Dan din hija ċavetta. Dan huwa muftiħ għal sodisfazzjon fuq il-post tax-xogħol. Għamel xogħolok qisek qed tagħmlu lil mulej għax infatti hekk qed tagħmel. Finalment inti tagħti kont lill-Alla tat-tip ta' ħajja li tkun għext. Billi tafu li mingħand il-mulej se tieħdu l-ħlas tal-wirt intom difatti qed taqdu lil Sidna Kristu. Iva, fir-realtà prattikament qegħdin naqdu lis-sur Bongajlas jew lil Mrs. Deċelis jew Imini għax hija s-supervisor tiegħi. U rrid inwieġeb għat-tip ta' aġir u għat-tip ta' ħidma li nagħmel. Però finalment fl-aħħar mill-aħħar qed ikun matul biżżejjed illi ngħid jien amministratur ta' Alla u qed nagħti kont lilu tax-xogħol li għamilt. Jekk aħna naqbduha sewwa din tal-prinċipju, hawnhekk għandna sigriet biex nibdlu il-fema kollha tagħna dwar il-ħidma tagħna. Ultimament qegħdin ngħidu aħna l-qaddejja tagħna. L-ewwel Korintin 7 u vers 22 Pawlu jgħidilna wkoll li dak li huwa l-imsejjaħ fil-mulej billi huwa l-sir huwa l-meħlus tal-mulej. Għal darba t-tema tagħna, aħna l-imsejħin tal-mulej. Vera? U għavolja inti fis-soċjetà inti l-sir u ejju niftehmu għadi. Ejju nifhmuha. Kull min huwa impjegat ma' xi ħadd, ma' azienda, ma' fabbrika, ma' luganda u x'inhu, int tip tal-sir. Għax marbut b'kuntratt, vera? U jekk tikser it-termini ta' dak il-kuntratt għajdi xiġrilek. Jagħtik daqqa ta' seku jixtrek barra. Il-min jimpjega minn flokok għandu. U allura f'ċertu sens inti l-sejr.
Imma hawnhekk qed jgħidilna illi avolja inti tsir int il-meħlus tal-mulej. Inti se tkun liberu illi bċerta libertà, bċerta ħlusija, inti qed taqdi dmirek għax taf illi fl-aħħar mill-aħħar inti taħt is-sovranità u tmexxija ta' sit li jifmek, li jsimpatizza miegħek, li jħobbok, li joħsiebek. U da sit ismu sitna Ġesu Kristu ġvera. Ejjew mela nimmiraw biex nkunu differenti mill-nies mitlufa illi barqmu u jilmentaw u jipprotestaw u ħsibhom biex jagħmlu minn kollox biex jagħmlu il-post tax-xogħol tortura. Ejjew nkunu mqar dak il-leħen, jista' jkun leħen fid-deżert ma jimpurtax. Ma dak il-leħen jagħmel id-differenza. Dak il-leħen illi jimmira biex nkunu l-aħjar li nuru eċċellenza. Avolja ninsabu fil-minoranza. Għal darb'oħra Pawlu l-Filippin jgħidilhom għamlu kollox dan wara jgħidilhom li Alla qed jaħdem fikom. Alla qed jopera fikom. Ir-rieda u l-emil skont kif jogħġob lilu. Mbagħad immedjatament wara jgħid allura għamlu kollox mingħajr tgergir u tlaqliq. Jekk is-supervisor tiegħek qabdek tagħmel xi ħaġa teqritx. Iġġibx id-dinja fit-tarf, għamilha b'entużjażmu, tgħallem għamilha b'entużjażmu. Id-differenza, l-itos, l-atmosfera fuq il-post tax-xogħol jibda bil-mod il-mod jinbidel. Ma tkun int il-bidu, tkun int ir-rivoluzzjonarju, tkun int l-oriġinatur tal-idea. Għamlu kollox minn tgergir jew tlaqliq biex tkunu bla ħtija u bla malizzja, bla ħażen, u li talla bla teba' f'nofs, ġens, mawweġ u maqlub. Hija sitwazzjoni tagħna. Illi rridu jew ma rridux qegħdin naħdmu ma' nies illi huma tant differenti minna. Tant negattivi fuq il-post tax-xogħol. Imma li fosthom intom tiddu bħal kwiekeb fis-sema. Is-sema bil-lejl hija ċappa sewda vera, ma l-kwiekeb x'differenza jagħmlu. Dik it-tikkek l-awlinek jagħmlu differenza. Jagħtu lis-sema sens ta' grandjożità, sens ta' sublimità. Dawk il-kwiekeb huma aħna. Tista' tagħti xhieda ta' Kristu fuq il-post tax-xogħol, għandna nikkonsidraw din il-kwistjoni u nagħlqu hawnhekk. Għax nasib jiena qiegħda f'moħħkom mhux vera. Mhux tista' għandek tagħti xhieda, mhux biss fuq il-post tax-xogħol kullum kien. Mur fejn tmur, ma jistax tgħid switch on jew switch off, issa xut u issa minix. Il-ħin kollu inti xut ta' Kristu. Il-kwistjoni hi inti xut tajjeb jew ħażin. Bħal meta jittellaw xhieda fil-qorti, xut minnhom jiktbu, xut minnhom jgħawġu l-fatti, u mbagħad hemm xhieda oħra li jgħidu s-sewwa. Aħna xhieda trid jew ma tridx. Kif ħankunu xhieda fuq il-post tax-xogħol? L-ewwel ħaġa ikkoltiva relazzjonijiet tajbin ma' sħabek. Meta ikkoltiva bħal bidwi illi qiegħed joħsib il-pjanta tenera jutiela bil-mod il-mod ġimgħa wara ġimgħa. U jasqilha u jisaqqiha u joħsiebha. Kif nikkoltiva relazzjonijiet tajbin? Da jieħu żmien bħalma il-Belt Valletta biex inbniet wara s-sedju l-kbir damet biex tinbena. Kif inbniet? Għajdu li intom kollha kemm aħna nafu kif inbniet. Ġebla fuq ġebla. Bil-mod, il-mod. Kif nikkoltiva relazzjoni tajba ma' għallim sieħbi, ma' skrivan sieħbi? Bil-mod, il-mod. Ma' infermier sieħbi? Bil-mod, il-mod. Relazzjonijiet jiedu żmien, jiedu l-impenn, tajjeb, u immira dejjem għall-eċċellenza. Taqtax kantunieri, toqgħodx tieħu shortcuts, ix-xogħol tiegħek għamlu kif suppost, u għamlu kull ma tagħmlu, għamluh bil-qalb, raġun ngħidilkom. Qiskom lill-mulej u mhux lill-bnedmin, x'differenza, x'rivoluzzjoni mentali. Tidħol jekk aħna ix-xogħol tagħna konxjament ta' kuljum. Morru għax-xogħol bil-ħsieb li jiena ħammur naqdi lil Sidi. Ħammur naqdi lil Sidi.
It-tielet ħaġa. Kif tagħti xhieda fuq il-post tax-xogħol billi tikkommetti ruħek għal integrità personali. Tħalli l-ħadd jieħu l-opportunità biex ikollu ma' xi qabbad diffrajh miegħek. Tħalli l-ħadd jieħu l-opportunità biex jikkritikak ġustament. Biex qasqas fuqek dik stennija. Biex ipenġik ħażin meta m'għamilt xejn dik stennija. Imma li jikkritikak ġustament m'għandekx għalfejn tħallija. U jekk hawnhekk fallejt u jista' jkun fallejna. Tajjeb? Indem u ibda. Indem u ibda fittex l-integrità, li jkun hemm dak il-frott tal-ispiritu l-imħabba, l-fer, l-islim, it-tjieba, il-fedeltà, il-kontroll fuq innifsek. Tibda turi li inti Kristjan fil-vera sens tal-kelma, Kristjan ta' vera. Itlob għal sħabi fuq il-post tax-xogħol, itlob speċifikament għalihom, regolarment għalihom. Jien għandi nies sħabi illi nitlob għalihom regolarment. Regolarment. Nittratta magħhom bil-mod il-kollegi tiegħek illi huma ħanejtu hekk, int taf dwarhom, int taf mhux x'huma għaddejjin, int tista' wkoll tgħinhom. U mbagħad meta tiġi l-opportunità, meta tinħolq l-opportunità u tista' tgħid kelma ta' ġid, twieġeb il-mistoqsijiet tagħhom, forsi tagħtih ktejjeb jew ktieb, tissimpatizza miegħu, turih għat-tiżar ta' mħabba, meta jinfetaħ il-bieb idħol minnu. Però ftakar dejjem li l-aqwa xhieda hija l-istil u l-kwalità tal-imġiba tiegħek. Il-kwalità tal-imġiba tiegħek. Dan l-istess bħalma Pietru ta' parir lin-nisa li nsertaw miż-żewġin irġiel mhumiex Kristjani għalilhom sabiex ikunu sottomessi għalihom, sottomettu ruhkom għal żwieġkom biex jekk xi ħud ma jemmnux il-kelma huma wkoll jistgħu. Mingħajr il-kelma jintrebħu bl-imġiba tajba tan-nisa meta jaraw l-imġiba għad-disa u tal-biża' tagħhom. Iżda meta inti ħaġġib ruħek fuq ix-xogħol b'mod integru, b'mod onest, li qed tagħmel xogħolok bl-akbar sens ta' responsabbiltà, ħadd imbagħad minn ċertu nies. Ħadd imbagħad għax ħadd penġihom koroħ. Huma jibdew jipparagunaw ruhom miegħek. Ma jimpurtax. Alla ħajuża eventwalment dik ix-xhieda tiegħek, dik il-kredibilità tiegħek, dik il-kredibilità sabiex joħloq konvinzjoni fil-qlub ta' dawn in-nies. Meta jaraw l-imġiba għad-disa u l-biża' tagħkom. U allura l-aħwa. Meta jisbaħ filgħodu, jiena għall-inqas indum biex niġi daqsxejn f'sensija, meta niġi f'sensija u ngħid llum mela tlieta jew l-erba', all right, ġurnata ġu. Wow! Għandi ġurnata ta' opportunità oħra. Għandi ġurnata ta' opportunità oħra. Il-mulej qed jagħtini ġurnata oħra sabiex ninvesti għalih. U allura mulej, la darba inti miegħi arani sejjer fuq il-post tax-xogħol. Aħna fost minnhom niltaqgħu u ngħidu kif qed iħossuna, nġabru ċirku, u meta jasal il-ġimgħa 3/4 jekk mhux kulħadd jgħid imma llum thank God it's Friday, għandna l-weekend ġej, ġifieri something to look forward to. U darba trom jiena naqbel ma' din imbasta 3 ijiem oħra meta jkun it-tnejn ngħidu wkoll Big Glad it's Monday. Ngħidha thank God it's Friday, imbasta bl-istess onestà, kapaċi ngħid ukoll Big Glad it's Monday. Qed jiġini l-ħsieb li l-tfal nagħmilhom t-shirt misbuħ Big Glad it's Monday. X'taħsbu? Forsi b'dik l-atteġġjament immorru lura fuq il-post tax-xogħol u ta' bilħaq narfu illi bit-talb bit-tjieba ta' Kristu fina u bit-bissima fuq fomna kapaċi nagħmlu d-differenza.